Roberta Metsola għażlet Brussell flok Malta u l-Partit Nazzjonalista. Dan ħabritu permezz ta' stqarrija fuq il-profil uffiċjali tagħha fuq Facebook fid-daw ta' pressjoni kbira interna mill-fazzjoni estremista fiħdan il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem biex timla l-vojt li ħalla Bernard Grech. Dan kif dan tal-aħħar ftit tal-jimilu ħabbar li huwa kien se jirreżenja minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Riżenja li Metsola stess iddeskrivita bħala waħda mhux mistennija u li bekk tikkonferma kif din ma kienet xejn għajr mossa mill-kap u x-xemti li żvijat sew il-pjanijiet u l-ambizzjonijiet politiċi tal-Speaker tal-Parlament Ewropew. Huwa mifhum li Metsola pruvat tagħmel minn kollox sabiex tibqa' Brussell u fl-istess ħin timponi l-preżenza tagħha fil-Partit Nazzjonalista kif irrapporta dan l-istazzjon stess ftit tal-jimilu u warajh segwew ukoll il-medja indipendenti. Madankollu riżulta li din il-proposta ma niżlet xejn tajjeb ma' ħafna fiħdan il-Partit Nazzjonalista biex bekk kellha tiġi abbandunata għal kollox. Brabta ma' dan l-ex kap nazzjonalista Adrian Delia kompla jikkonferma l-firda li teżisti fil-Partit Nazzjonalista kif botta li antiċipa t-ħabbira tad-deċiżjoni ta' Metsola isib filgħodu huwa qal li d-deċiżjoni tmexxi partit ma tittieħidx b'negozjar u ftehim bejn il-ftit. Delia qal dan anke minkejja li skont rapport mill-medja indipendenti huwa kien parti minn negozjar biex jerġa' jieħu tmun tal-Partit Nazzjonalista filwaqt li Roberta Metsola tkun il-kap minn wara l-kwinti fl-irwol ġdid ta' chairman tal-partit. Intant fl-istqarrija tagħha fejn hija ddeċidiet li hija tibqa' Brussell u bekk abbandunat lill-Partit Nazzjonalista f'wieħed mill-aktar mumenti delikati tiegħu, Metsola għamlet minn kollox biex tixħed it-tort fuq kulħadd barra fiha nnifisha. Fost oħrajn hija attakkat lill-Partit Laburista fejn qalet li se jawweġ id-deċiżjoni tagħha. Madankollu bosta fih dan id-dar ċentrali u ċrieki politiċi fil-Partit Nazzjonalista qed isostnu kif din hija deċiżjoni simili bħal dik ta' Therese Comodini Kakija li lura fl-2017 ukoll għażlet li titla' Brussell flok isservi fil-politika lokali wara li ġiet eletta bħala membru parlamentari fuq it-8 distrett. Nazzar ngħid li din hija ħafna qar mid-deċiżjoni ta' Therese madwar 8 snin ilu għalinna sors partikolari fih dan il-Partit Nazzjonalista. Dakinhar konna qed nitkellmu fuq membru parlamentari li għażlet li tibqa' MP. Hawnhekk ninsabu f'wieħed mill-aktar momenti diffiċli fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista u x'tagħmel dik li għal ħafna hija meqjusa bħala l-għażla naturali biex issir kap tażel li tibqa' komda fi Brussell u fl-istess waqt ħalli lill-partit li permezz tiegħu għandha dak li għandha llum ikompli jereq fil-kejos, fil-konfużjoni u fil-mibeda, żied jgħid is-sors tagħna fih dan il-Partit Nazzjonalista.